xol l-oppozizjoni u għal juri l-inkonsistenzi bl-obligu li tejje sitwazzjoni situazzjoni kamaġ dak u morali u għan kellex u għadmin politiku dan u għadak li għal deputat nazjonista ġejsi nazzopardi waqt il-konferenza nazzjonali tal-UHM li tlaqet flukanda f-buġibba. l s-situazzjoni u li manġbu i xar bidejna għanna obligu għanna obligu għanna obligu morali u politiku u għallura Diversi mizuri li l-oppozizjoni edha ti proponi anka biex jizdiet il-purchasing power tal-ħaddim. Iva, we point out, we criticize, but we hold government to account, għaxaħna l-kolla nadrit li pretendu li minni meċċina jizom il-kelma, xinkalla ħalluħ jaddina minajni l-labra, u mus-senħalluħ, u kullakan id-noqsu. Unni proponu, u dak li edin namlu anka fil-pre-budget document li l-ħabbarna fil-qabel il-budget, bħal-oppozizjoni biex in-table tal-ħajja tal-ħaddim tal malti. Jason Azzopardi fakkar kif il-Partijiet Nazjonalista diġa ħejja qatt ta' proposti fejn l tijaw, tiegħu fil dokument ta' qabel il budget u se jkun qed iridi aktar idejat fil ġemat li ġejjin. Huwa qal li l-Gvern Laburista mill-2013 ma ġabx industrija ġdida u stqar li l-kieku pajjiżna jinsab pozizjoni aħjar u mhux grejn listed kieku Malta kien kolla ċans ta' tira investiment ġdid u li rendi u xogħol ta' kwalità għal oppozizjoni għedin nejdu. Iva, aħna nidġelduħ mod konkret billi ma jkunx jem outsourcing fej ma jkunx essenzjali. Number two, kwalità tal-ħajja billi intejbu l-paga, intajbu il-salary scales tal-ħaddima taċċifina t-importanza l-kooperativi, namlu iktar enforcement biex ma jkun xem ma tal-ħaddim. Mena ħatijaw il-kap esekutif tal-IWHM Josef Vella semma diversi punti l-lume taħazbu l-ħaddima inklus il-prekarijat. Għaz id delegati għak jenu għadu mu konventi u l-nies uffiċjali tal-juri kolla konventi fuq il-kustjoni ta' prekarijat. ċifiri meta armet għazammejtu, t wieħed li ċabċab fuqa kien Josef Muscat li jina li mbaħt għallura għara 2013 daħna għaddu bil-bulldozer un fil il prekarijat. Għad dispeċirti li kiber il prekarijat mux naqas. Josef Vella semmaw semma kol il-kontrat ta' Stiwarde de R li d tal-isptarijiet u għadil mux sostenibli u li mux irendi għanzi jgħat jgħamil kompletament l-opposte. Għan il li ġustizja l-agreement kollu ta' Stewart. ka jid U jenna m-mekni d dispieċini għax dawn huma istituzzjonijiet u għalijin fil-pajjiże u li jintużaw biex mifluħ għamlu ġustizja ma l-ħaddim ħallu l-ħaddim bati. Intant, du il-konferenza l-Ministru tal-Finanzi Klajt Karwana għammetta li jgħam ħafna farijiet fl ispiża tal-gvern li mux jgħamlu sens. Jimħala Ministru tal-Finanzi għandu li nara l ispiża tal-gvern tkun tamil sens.